L-Aġenzija tal-Gvern NMED trid teqret medda ta' 6,000 metru kwadru fil-witt ta' Ħassabtan biex minflok razzett u żona agrikola bid-dritt ir-runway tibni ħażna tal-fuels taħt l-art. Din iż-żona li art agrikola mimlija siġar ta' żebbuġ tal-ħarrub u saħansitra kartrazz spiss tintuża minn familji li jorganizzaw pikniks ħarġi tal-tfal tal-iskola kif ukoll scouts tant li fil-jiem li ġejjin mistennija ssir clean-up. U kalkulat li jekk dan il-proġett jiġi approvat se jmorru f'din iż-żona madwar 40 trakk kuljum jew 5 kull siegħa, bil-konsegwenza li jkollha titwessa triq li tagħti għaż-żona. Il-Kunsill Lokali tal-Gudja flaqa li sejħed b'urġenza mill-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista Markentni Samut u Stefan Karwana iddeċida li oġġezzjona l-proposta li hemm quddiem il-MEPA. Il-policy tal-MEPA qas tippermetti kważi li jiġi installat dawl hawnhekk biex jitħalla fl-ambjent naturali tiegħu. Hemm policy oħra tal-MEPA li titkellem propri fuq tankijiet eżistenti li hawn aktar l-isfel hawnhekk illi tgħid li dawn it-tankijiet għandhom kemm jista' jkun jitneħħew u din iż-żona tiġi riabilitata kollha. Qegħdin inkomplu nsostnu ma' dak li ġie miftijem 11-il sena ilu ġifieri fl-2005 meta l-Kunsill Lokali tal-Gudja flimkien mal-Kunsill Lokali ta' Ħallaxa u ta' Birżebbuġa kienu ftehmu biex proġett bħal dan ma jiġix fis-seħħ f'dan il-post imma jinstab post alternattiv. Kien biss is-sindku li esprima ruħu favur il-proġett u qal li dan hu proġett modern u ta' ġita residenti. Anzi qal ukoll li mbilli 4 min-nies imorru bir-rota jew jimxu lem ma jfissirx li waqfu proġett nazzjonali. Meta mistoqsi għalfejn allura fl-2005 kien kontra proġett simili huwa qal li dak kien żmien ieħor u issa l-proġett huwa wieħed modern. Tkellimna wkoll mal-Kunsilliera ta' Ħalaxa Rosa Ġus li wkoll qed toġġezzjona għal dan il-proġett f'post frekwentat minn numru ta' 20. Nitolbu anke bħala kunsill li tiġi devolata lil kunsill u nirranġaw biex jibqgħu jgawduha n-nies li huwa l-unika żvok tista' tgħid li hawn il-din in-naħa. Fl-aħħar jiem il-Front Ħarsien ODZ appella biex isir eżerċizzju trasparenti fl-għażla ta' sit alternattiv dan meta jidher illi kien hemm ċans li l-ħażna tal-fuels issir f'ras ħanżir f'Kordin f'żona li mhix agrikola u li hi diġà industrijali.